Jum ta' festa pubblika, bosta tilgħu il-belt tal-festa ta' San Pawl Nawfragu, kemm beltin stess u anke nies minn irħul oħra. Ma jonqsux it-turisti illi dieru jimmeraviljaw ruhom bl-atmosfera festiva, marċi brjużi, nies jaqbżu jikkantaw u xita ta' karti nieżla mill-galleriji. Aħna minn dejjem niġu l-festa kull sena. Il-mami kienet iġibna konna tfal u bqajna bit-tradizzjoni li niġu. Maħna minn Għawdex, jina ommi mill-Munxar fejn jiċċelebraw ukoll il-festa ta' San Pawl. U dejjem għandna dik il-ħaġa li tiġbidna lejn San Pawl. Ir-raġel jismu Pawlu, bħallum għandi l-anniversarju siżewweġ fl-10 ta' frar, festa sabiħa, il-temp permetta, għala le, niċċelebra. Inna nibna minn fil-ħodu hawnhekk għax niġi għall-qoddisa, u mbagħad immur id-dar nieħu xi ħar, issa ġej tal-Marċ, nara ħireġ il-San Pawl u mbagħad nitlaħ lejn San Ġwan għall-Kredu u l-Qari u nerġa' nibqgħu hekk sakemm nara ħlieħel. Kellu knisja ġifieri mimlija kien sabiħa. Da San Pawl kien ħabba Malta. L-iktar li oġobni jem il-festa diski u li għaw kollox sabiħ u għaw ħafna spazju li nistaw nilagħbu. Ġurnata tajba u sabiħa. Il-Marċ li siet għax għal dak niġu. Il-briju u ovvjament il-festa ta' jum nazzjonali. Hija festa unika u tiġi fi żmien partikolari. Ġibu l-sena nitalgħu minn Għawdex nitlankam weekend break nerfgħu għal ta' żminijiet. Għalkemm mhix daqshekk xider tant tal-festi, imma dejna hawnhekk peress li festa fix-xitwa toġobni ħafna hu. Il-banda toġobni u l-mod kif niċċelebraw toġobni. Waħda mill-festi uniċi u xek. Għax tiġi fix-xitwa dejjem tkun b'qalbek imtert ħabba x-xita bħal maħna llum. Għaw ħafna nies. Festa antika, ħafna, sabiħa, festa sabiħa. Din is-sena, is-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallette għalqet il-150 sena ta' parteċipazzjoni f'din il-festa. Fil-belt jum il-festa beda pontifikal fil-Knisja Kolleġjata ta' San Pawl Nawfragu illi ġabar flimkien mal-parroċċani lil l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. President, Prim Ministru, Speaker, Prim Imħallef u kap tal-Oppożizzjoni. Fl-omilija l-Arċisqof Charles Scicluna foka fuq il-lifa li qabdet Majit Pawlu u li fajnin in-nies tal-Gżira kienet strument ta' ġustizzja li se twassal għall-mewt tiegħu. Qal li billi wara li farfara fin-nar ma ġralu xejn, il-lifa ssir ġbija tal-kalunja, tal-ġudizzji maġla u tal-velenu tal-kliem li jista' jeqret ir-reputazzjoni tal-bniedem. L-Arċisqof ħeġġeġ infarfru l-lifa li tista' sserreb bejnietna u biex minn dan l-episodju nitalmu nkunu aġenti tal-verità u mhux tal-gideb.